Wara li ħabret il-programmi operattivi tal-Fondi Ewropej fl-imkien mal ministru Robert Abela, il-Kummissarju Ewropew għal Koezjoni Elisa Ferreira zaret żewġ proġetti li saru b'Fondi Ewropej mill-programm ta' bej l-2014 u l-2020. Wieħed mill-proġetti li zaret kien tal-Crafts Village proġett li sarb investiment ta' 13 miljon euro li kwasi 8 miljon euro minnum ġew min fondi Ewropej. Dan il-proġett reġa ħajja l-din iż-żona u għen biex negozji ikomplu jikbru u jimpjegaw aktar ħaddima. Il-Komissarju Ewropew zaret u koll li xolijiet li għaddejn mina li taqat flimkien l-impjant ta' Moses Osmosis Pembroke mal-ġibjoni tal-ilma ftaqali. Il-korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma waslet fl aħħar fazi dan il-proġett fil-fat 4% ta' dan il-proġett issa B'investiment ta' 36 miljon euro konfinanzjat minn fondi tal-Unjoni Ewropea dan il-proġett sa' jtajb id-distribuzzjoni tal-ilma minn dan l-impjant permezz ta' pajpijiet akbar se tiżdied l efficienza u joqsu l-ispejjeż tal-impampjar minn pajpijiet iżgħar li issa. bħalissa. Preżenti flimkien mal-Kummissarju Ewropew Eliza Ferreira kien il-Ministru responsabbli mill-Ekonomija u l-Fondi Ewropej Silvio Kembri, il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli u s-Segretarju Parlamentari għal fondi Ewropej Chris Bonit.